Jismu Jeffrey Azzopardi, il-raġel li hija tisostni li m'għandix tinbena lokanda ma' ġenbu minħabba l-ħsara u l-periklu li tista' tagħmilu fil-proprjetà tiegħu kaġun ta' tħaffir li jrid isir. Tħaffir li skont Azzopardi żgur li ma jistax josserva d-distanza ta' 76 ċentimetru skont il-liġi mill-ħajt tal-appoġġ. Il-proprjetà in kwistjoni hija magħrufa bħala Mireva Buildings li tinsab fejn l-Università ta' Malta. Azzopardi jippreżenta l-protest ġudizzjarju fil-primawla tal-Qorti Ċivili kontra Mark Aġus li japplika mal-awtorità tal-PNR biex joħroġ permess biex titwaqqa' binja li ma permessi jidher l-ħareġ. Il-lukanda se tkun għolja 9 solari u pool fil-livell ta' fuq net. Azzopardi qed joġġezzjoni għall-permess fejn spjega li parti mill-iżviluppi pjanat għandu bżonn it-ħaffir u għalhekk hemm bżonn li jkun hemm id-distanza skont il-liġi mill-binja proposta r-residenza tiegħu dan skont il-kodiġi ċivili. Il-protest sar mill-avukat ta' Azzopardi Anthony P. Farrugia li qal ukoll skont il-liġi Aġus irid jagħmel stħarriġ ġeoloġiku fuq il-ħamrija biex jiżgura li l-iskavar ma jesponiex periklu għal Jeffrey Azzopardi kemm għal ħajtu kif ukoll fuq il-proprjetà tiegħu. L-applikant argumenta li hemm numru ta' bjar kbar taħt il-proprjetà tiegħu li jista' jirriżulta f'periklu għall-integrità strutturali ta' diversi proprjetajiet li jinkludu dik ta' Azzopardi u dan jekk il-bjar jiġu kompromessi mit-tħaffir propost. Il-protest imressaq wissa lill-Aġus biex ma jibda l-ebda xogħol anke jekk għandu l-permessi tal-awtorità tal-pjanar u dan sakemm il-miżuri neċessarji kollha biex jissafagwardja lilu l-proprjetajiet fil-fiċini jittieħdu. Fin-nuqqas ta' dan jibdew proċeduri għad-danni skont il-liġi.